Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. ċanna man, Raġvin, bonġu. Bonġu. Isma, konna għad nitkelbu daqxej qabel bdejna u fqajt li moħħi, għax li 11 sena kien l-ewwel darba li ltqajt ma' Norman l-ewwel. U għandi kurzita kif ġrad il-biċċa. X'11 kelli 11-12. Dak Norman kont diġà bat nisma' biha, kont għadni żgħar, però diġà kont nisma' biha, però qatt ma kont għad niltqajt miegħu. U kien tara xi advert on Facebook, kien hemm grupp partikolari dak iż-żmien, kien jintuża ħafna, li ħajiltaqgħu Birkirkara, ġo post partikolari Birkirkara. L-ommi għattila. X'kien imma bħala kien xi event partikolari jew? Kienet gathering, kien taqgħu hemmhekk for a couple of drinks hekk insomma. U l-ommi għattila ħireġ jien, għalti fejn sejjer dik. Għattila ħammur sieni ma' sħabi jien. Għalti mur, x'tista' tgħid. U tlaqt imxejta bil-pjeta, x'innoqgħod il-pjeta, sa Birkirkara. U għamilt lejlem ma' Norman ġifieri, u l-oħrajn u bdejt insir naf ġifieri n-nies. Ħafna minnhom għadhom magħna ġifieri, jgħinuni ħafna lili. Sena kienet din? Xi 2013 kien. Għandi ritratti firmat bid-data. Ġifieri I can confirm later, ma xi 2013 kien. U għax kienet hekk, kif x'kien l-interess hekk mhux normali tifel ta' 11 sena jgħid Għastja ħamur, x'kien li għanqallek? Ħanejdlek jiena minn eta żgħira ħafna. Dejjem naqra. Ġifieri X'tħobb taqra l-iktar hekk? Filosofija, politika, spiritwalità, dawk l-affarijiet mainly. U minn żgħir naqra ħafna jien, ġifieri, qed ngħid ġiftit wara ltqajt ma' Norman jien, I was introduced to Nietzsche. Ġifieri ta' 13 sena kont diġà rajt Zarathustra, Beyond Good and Evil u The Twilight of the Idols. Eżatt, fis-sekwenza kif qrajthom jien dawk. Ekk eżatt wara xulxin, Zarathustra kien l-ewwel wieħed. U dejjem naqra u dejjem nistaqsi, ommik tgħidli kont toħoras kulħadd ma mill-tiltaqa dejjem tistaqsi, dejjem jiġifieri. U dejjem rid inkun naf, U Norman meta bdejt nara l-intervisti tiegħu ma kontx għadni iltqajt miegħu. Għaddar raġel istja he knows what he's saying, you know, and feedback, mhux bħal meta tisma' anka il-politikanti llum il-ġurnata m'għandhom background ta' xejn. You know, kważi tista' tgħid daw 3/4 minnhom letteralment opportunisti. B'eżempju, riċenti Alex Borċu, il-kap tal-oppożizzjoni, ma kienx jaf minnu Erik Mizzi. Kellu jqum. Ejwa. Ġifieri ma jafx ġifieri prattikament il-fundatur tal-partit tiegħu stess da. Ġifieri kellu jqum Owen Bonnici u jispjegalu ġol-Parlament, fuq Erik Mizzi. Ġifieri da laqqas il-history tal-partit tiegħu ma jaf ħaseb wara kemm jaf tal-pajjiż. U biex nirritorna għall-biċċa ta' Norman, illi meta tismgħu jitkellem, tħossu tajt he goes in depth of history and philosophy. Naħseb that was something illi I was drawn to. L-iktar, beside as such the political sphere fil-bidu. U minn wara l-ewwel darba li ltqajt miegħu. X'ġara, kif is-sens l-interess kompla rġajt kont asmur spiss kif ġrat mbagħad wara l-ewwel darba. U kiber, mbagħad jiġifieri bdejna nitkellmu jien u Norman. Kważi konna niltaqgħu kull xahar kien isir gathering u konna nitlgħu id-dwejra hemmhekk il-Victoria Lines. U mbagħad hemmhekk id-dwejra l-iktar li sirt close ta' Norman jiena għax konna nkunu relax hekk, taf x'ġifieri inti. Ejwa, ma jafx għall-viewers għall-ħabta ta' 2006-5-6
kont mitħla u dal-affariet li għattajt li n-korsi kolla d-dajt minnom jena ġveri. Specialment id-dwejra fuq kienu kunem dlam ċappa. Dlam ċappa. Just bonfire fin-nofs. U kien atmosfera fej tista titkellem, tiblaw f'sormok, dak li tkun issir tafu fuq livell intimu personali, mux bħal meta taraħ, għax inti mux għatnejlek li t-reċta fuq television, tamma bla ma trid. Inti tilbes kostumu ta' serjeta ta' proġett ta' image. U dak kien il-post fej n-nis jenħallu. Eżatt, u ġara fil-fat, fimt sir niktar close, Norman, master pupil relation, għax Norman kifet, mux just għallimni l-politika li għallimni l-history, għallimni l-filosofija, a way of life, l-ħajja artistika, tani vizjoni oħra tal-ħajja, mux just kif taqbattejt. Superficiali, xaġa superficiali, fimt, a way of life, and the way of life tijaw għalija admirable. Kif t-diskrivek pala bnidem, kif jkollok xaħat li ma jafux? Għax in-nies għarajt jarafu il-television, imma Norman mux dak li tarafu il-television. No, le. Kif t-diskrivek? He's a genius, he's a political genius. Political philosopher naħseb iktar mill-li politician Norman, għax, sorry Norman jekk tismani, ma daf li ma tħux għosbi għalli dajlek politikant, imma insomma. Għax, political philosopher. X'għandu differenti minn nies oħra? Mux naħseb l-ideologija, u fil-fat jena nejda u nibqa nejda, l-Imperium Europa is the only ideological party in Malta. It's the only ideological party. Dana, to return to Alex Borch, dana ftit qabel sar leader tal-PN. Għal li l-ideologija spiċċaw. Għal il-politika s-sam bidlet, ma jibżon ideologija, we need to drift from the left wing and the right wing spheres, u dala fajt illi naħseb illi huwa riżultat għal fej il-PN qiegħed il-mod li qiegħed. Ċiri dana ma ninsewx illi kellna Prim Ministru Gonzi, illi ex-president tal-Azzjoni Kattolika kif jgħid Norman, u ġifieri ħallat il-reliġjon mal-politika u r-riżultat ħadnieħ. Il-PN faqawna bl-immigranti illegali u l-laburisti issa faqawna bit-third country nationals, ġifieri. U għadek hemm ħaġa interessanti sa mhux ħanidħol fil-mertu jekk hux tajjeb ħażin, ma nidħol bħala idea, semmejt li huwa l-unika partit li għandu ideoloġija. Ekku. U dik spiċċat. Le, l-lum. Tellum tisma' ħafna nies jgħidulek mhux qella tnej l-istess. U llum anke politikament saru tnej l-istess fis-sens isek għalfejn għandek tivvota Labour European. Isok tivvota fuq x'qed jgħidu dak il-ħin, li dak il-ħin li jista' jinbidel drastikament. Sijat jiblu ħafna drabi. Jiġifieri. L-ideoloġija hija l-kumpass. Da isek tlajt fuq vapur u ma għax fej sejjer. Il-kaptan jgħalli għu jissa naraw fejn nispiċċaw. Ma tistax taħdem hekk inti. Issa. Hemm ħafna nies dik qed iħossuha ma jafux jespromuha. Eżatt. Għalhekk naħseb hawn nies li għażitilhom żobbhom il-politika għax ma tax fejn sejjer, tlajt fuq dal-ostja vapur u tista' tispiċċa hemm, allura dik bla ma trid toħloq sens ta' jiena minnix parti minn il-komunità għax ma nafx fejn sejjer. Eżatt. U dik hija naħseb hija ngħidu sa ċertu punt il-ħasra li ħafna żgħażagħ illum mhux jagħtu każ il-politika, fil-fatt ippreżentax li żgħażagħ jivvotaw huwa vera ftit. Għal xiex taħseb imma x'inhu da? Ma naħsebx li apatija politika. Ma naħsebx li hemm raġuni waħda jiena għalhekk naħseb komplikata bħala answer. Hija apatija politika ħanejlek minn fejn ġejja naħseb. Għax kif qed inti jitnej l-istess fejta fil-fatt jekk l-Imperium Ewropa aħna dejjem żidna l-voti. Dejjem żidna l-voti. Issa li kien hemm drop żgħira l-aħħar MP, li kien hemm drop żgħira ta' xi 1000 vot. Mill-partiti żgħar especially aħna l-iktar li jilna mill-partit apparti l-AD għax l-AD dawka kienu ħafna iktar qabilna. Però bħala voti we surpassed AD aħna. Tara kemm ilhom l-AD meta aħna bdejna fil-year 2000. Dejjem kważi rdoppjajna l-voti aħna. Ġiri l-Imperium Ewropa qiegħed hemm, it's there to stay and we are getting bigger every day. Nista' ngħidlek jiena qed ngħidlek ir-rispons li hemm
anka ġifieri il-mobile tiegħi kulħadd tiċempel, kulħadd jinvitani lem, jinvitani law, nies iwafquni fi triq. Dak it-tip ġifieri nkun sejjer x'imkien, xi ħadd irid idoq il-ħorn jitfa' mal-ġemp ikellimni. Issa dak hemm it's there to stay. Ullum nafu li inti l-lider ġdid tal-Imperium Ewropa. Kif tixtieq? Fejn tixtieq tkun sena oħra? Ifhem. U tajtek sena oħra biskop. Hemm żewġ skopijiet, u naħseb huwa żmien tajjeb li xi ħadd qisu għax inti mhux ħadd tagħmel bidlit fl-ewwel ġimgħa m'għandekx fucking. It's very difficult. Ifhimni. U sena oħra kapaċi konna mhux sena oħra, sa żmien sena oħra żgur ħadd tasal elezzjoni, ġifieri. Anka qabel. Anka qabel. L-iktar nistgħu għalhekk tajtek dak. Fejn tarak sena oħra? Sa sena oħra hu. Hemm xi ħaġa li tajt tara din hemm bżonn issir ASAP ħalli. We have raised the consciousness. Il-poplu Malti ftaħnilu għajneħ, mhux jiena, Normi, imma aħna ngħid aħna bħala partit. U dik illum il-ġurnata il-poplu jħossa. Il-poplu jħossa jaf li l-partiti mhux qed jagħmlu sew. Issa aħna sa sena oħra irridu li l-poplu Malti mhux ġast jitkellem illi kif jiġi fuq dik il-karta li jkun waħdu, meta jkun waħdu hemmhekk fis-sigriet tal-vot, ideħ inniżilha għall-partit li qed joffri soluzzjonijiet, il-vera alternattiva. Fimt hekk irrid nara sa sena oħra jien li il-Malti mill-kuxjenza li tajnih il-kuxjenza il-problemi tal-pajjiż fosthom il-problema li kienet dak iż-żmien immigrazzjoni illegali issa ġiet immigrazzjoni legali għax illum il-ġurnata tista' tgħid prattikament l-immigrazzjoni illegali kważi non-existent. Malta, issa kombinazzjoni dal-għodu kontet naqra ġurnal, nsejt li mu, reġaw erqu xi 88. Illum tellawa. Ġiri Malta mhix affettwata daqshekk bħalma kienet qabel qabel kont tkun il-baħar b'Riżabbuġa jew ma nafx fejn, tkun qed tomu tara dajsa dieħla u jinżlu ishom xejn mhu xejn. Fimt? Illum il-ġurnata l-problema hija l-immigrazzjoni illegali li s-soċjalisti, il-Partit Soċjalista bdija Joseph Muscat illi qallu isma' jekk mhux se taċċettahom il-daw, mhux se jkollok pensjoni ta' faħilu hekk għax huma jafu li l-Malti, mhux il-Malti biss ta' ma b'mod speċjali kif tmislu l-but, illalla jgħidlek bela naċċettawhom daw. Fimt, dak kien it-trikk, rid iġib Malta bħal Dubaj. Pajjiż bla ruħ Dubaj, imur biex joqgħod jara l-Burj Khalifa. Meta Malta għandna sowla, aħna tħaffer fejn tħaffer issib l-affarijiet ta' żmien il-qedem hawn. Issa jiena dik l-iktar ħaġa li kienet tolqotni fi żmien. X'inhi? Li kien jenfasizza fuq x'inhi r-ruħ ta' Malta li f'20 sena fucking. U diżastru li diżastru. Hemm affarijiet li jafu bihom u ma jridux jitellawhom, ma jridux jeskavaw. Ġifieri prassi li kisru radmu is-soċjaliżmu fiex ġabna, ġifieri jafu illi hemm xi ħaġa hemmhekk isibuha u jibqgħu għaddejjin minn fuqha jkisser u ibni tella l-flezz ta' tixkas laqwa li jitħaxxen il-but. Fimt laqwa li nikruhom mill-Indjani ndaħlu xi ħaġa tagħhom. Fimtu l-punt x'inhu fejn wasalna ġifieri nkisru r-ruħ tal-pajjiż. Inkisru xi ħaġa li dejjem tat il-Malti raġuni għalfejn jeżisti għax dawk huma t-tempji wara kollox. Imbasta jikber il-but, illum l-allu għal-but. Ek ġabuna. Fimt illum dak immorru l-qoddis, fimni. Kif kien jgħid Nietzsche, il-knejja saru ċimiterji. Illum, u ekku vera. Taħseb li qegħdin ma' point of no return f'ċertu affarijiet, eżempju fejn jidħol ambjent. Qegħdin point of no return. U mhux għax biss għamilna ħafna ħsara, ma taħseb li l-mentalità tant hija gerjata li flus li it's difficult li xi ħadd terġa' teżżu ġibu f'postu. It is difficult, but it can be done. Everything can be done and redone in life. Fimt? Ġifieri issa kif taqbad tgħid. Desperate time desire desperate measures. Mhux ikunu dawk id-desperate measures kieku. Jien ma nistax nifhem pereżempju kif għadhom joħorġu ċerta permessi biex jibqgħu jitellaw daw x'jiġifieri jaqbdu joħorġu daw u towers u lemmu law u nibnu u mbagħad għandna djari waqgħuhom antiki of historical value.
Onward. Għadu kem xismu, jina noqot il-mosta. U ili noqot il-mosta issa jisu 4 snin. U f'4 snin diġa rajt fucking bidla drastika. L-axħar kazzata deċidew li jibnu area daqs Kristofija taġveri enormi. Fej. Viċin, iċ-ċimiterju, intu sejra l-taqali, jem ċimiterju zaħir il-mosta. All right, Da bażikament iċ-ċimiterju minn ġiex naħat, minn 13 naħa minnom hija triq, ġejjin flezzijiet enormi ġifieri fis-sens Tara. ferja fej mhux hija open space sa ċertu punt fis-sens għax inti kif għandek dik il-biċċa buffer bej il-mosta u taqali li issa ħajspiċċa. M'hemmx ġifieri n-nies m'għandhomx fucking breakijiet men. Le, fejjitħu l-flus, għax at the end of the day, daw biex jikber. U daw ħafna minnhom jien ma nafx ta' istja madonni. Mela ġabuna dibiċċa xogħol oħra. Ġabuna soċjalisti naħdmu minn xin nqumu sa xin norqdu. U niltaqa' ma' nies. Alright, ikunu miljonarji daw, pero ma jfu jitkellmu fuq xejn daw ta'. L-unika ħaġa li jafu jitkellmu fuq huma l-flus. Flus biss. La għandhom għax il-bniedem tant kemm qed idaħluh ġo ħofra ta' xogħol biex jagħmel il-flus illi għaset ituħ ċans jinforma ruħu. Il-bniedem jaljenawh kif kienu jagħmlu r-Rumani, fimt l-Imperu Ruman meta beda nieżel. Fimt kulħadd il-Kolosseum hemmhekk u daw kulħadd jixrob l-imbejt u jagħmlu biex jaljenaw in-nies. U inti taħseb għax dina kultant naħsebha bħalek, kultant jisni ngħidu li jisni conspiracy theorist, taħseb li hemm qed issir apposta ġifieri hemm xi ħaġa by choice u ma tgħidu isma' daw hemm bżonn intuhom fucking niddistraktjawhom ħalli aħna nagħmlu l-ostja rridu. 100% jekk naħseb hija. Biex il-bniedem ma jinformax ruħu. U jartikola ruħu u jsir jaf ċerta affarijiet moħbijin dak li xat sejħilhom ta' wiċċhom maqgħu, tabla wiċċ. Nsalmu l minnaw l-ħabib tagħna Kevin. All right, Kevin. U taħseb fuq il-livell lokali qiegħda wkoll imma? Ija, 100%. Ismani, ħanejdu kollox. Il-Malti qatt ma kien xi wieħed iħobb jaqra, jiġifieri il-Malti minn dejjem kien naqa. Naqbel 100%. Minn dejjem kien naqa kif tef fil-fatt il-Malti mur l-isptar, ġurnata hemm, jew jilab bil-mobile jew ċek fuq in-nies. Ġifiri, dika l-Malti, dika fatt li l-Malti qatt ma kien iħobb jaqra, però biex iktar ma ntuħx iċ-ċans, ġibni naħdem għamilni lu child cares b'xej biex jitfa' tfalem ħalli jkun moħħu mistrija biex jaħdem minn dlam sadlam ħalli jibqa' ignorant. Issa di xaqawek għadek hemm mis-sejt punt fejn niġġelet ma' ħafna nies fuq għajana. Lost jagħmlilna child care b'xejn. Imma xim moħħhom itihom sem. Għallam xaħjar ma jkollok bżonn num illi jtujlek b'xejn. Imma huma ma jifhmuwix hekk. U mara stja. Di bħal ta' ċekk fis-sena. Kemm jeħdilni iktar. Stja, dik inħossa li ma nafx ċaġa sempliċi. Ngħid hemmhekk mhux qed jifhmu di Marja Madonna. Kif ħajfhmu affarijiet iktar? Hija r-riżultat ta' kif żammewna ignoranti il-ġiex partiti u nklus magħhom il-Knisja Kattolika. Il-Knisja Kattolika qatt ma ridet illi il-common person jeduka ruħu u jkun edukat. Fax kienu jagħmlu qabel jekk irċivej titra, tmur għand il-qassis jaqra ħielek. Fimt? U kien jista' jiffirma f'ismek ukoll. Mhix hekk. Ġifieri huma dejjem ridu jżommu n-nies ignoranti hu. Ħalli għax in-nies fil-verità jekk min hu mhux il-Malti biss, meta l-poplu jingħaqad ħantik eżempju, il-Berlin Wall. Kemm kienu jibżgħu minnu l-Berlin Wall? Kif waqa' l-Berlin Wall? Ingħaqad il-poplu ddejjaq u waqgħu. Dak waqgħu il-Berlin Wall letteralment bidejhom ta' meta tara kif waqgħet. Ija kien hemm provokazzjoni minnaħa tal-Amerikani wkoll, ġifieri għax kien hemm Reagan dak iż-żmien qal turn down this wall u ġifieri kien hemm da. Imma meta tara when the people unite, issa dik irridu nagħtu l-ispark għax inti kont se ngħidlek nistgħu ntuħ l-ispark imma taħseb għax inna. Però l-ewwel irridu nedukawh. Hawn nies illupjati għall-ostja. Illupjati m'hawnx il-poplu Malti illupjat.
il-kuxjenza nerġa' ngħid qiegħda hemm jaf jien kull fejn nkun. Jiġifieri kull fejn nkun. Anka mur inti għaw tisma' xi jgħid il-Malti. Għażewna issa dejquna għaw iżejjed minnhom. Tismaħħa ta' tismaħħa ġifieri il-kuxjenza hemm qiegħda qed jirrealizza. Imma mbagħad ġieli jkunu l-istess nies. Għandi bżonn jinnaf inġor trak. Ejwa. Għandi buġiex indjani, jaw stess ta' Għax il-Malti ipokrita. Umbat, ipokrita. Fim, nafta għannitlef il-voti, sorry, ma li għal-verità. Għada kollox, sa ċertu punt ta' parsi. Hemm mod kif, għax inti ovvjament, naħseb din hija bidla li tieħu snin biex għaxija għandek challenge edukattiv. It would happen gradually, mux the snap of a finger. Meta tara, per eżempju, riżultati tal-MPs minn il-vot, kien hemm xi 1000 xi ħaġa l-ewwel darba tħareġ Norman jidhirli, għal 9,000, 8,000 hemm qabża. Ġifieri, and I will build on that, ġifieri, nerġa' ngħid Imperium Europa's here to stay. And we will build on that, ġifieri hemmhekk turi li qed in-nies qed jirrealizzaw. U għandek proportion kbir of non-voters ukoll. Naħseb dak huwa jiena nħoss li dik hija ċavetta. Eżatt, bravo. Dik iċ-ċavetta. Li ħafna minnhom huma żgħażagħ. U naħseb ukoll il-maġġor parti ta' dawk in-nies li mhux qed jivvotaw ma' nies edukati ħafna. Just xebaw, tant xebaw li naħseb jena għallu għanitfil switch menna x'qazzaw l-bajt. U naħseb ħafna minnhom huma nies l-iktar nies li jekk tikkonvinċihom tkun għamilt biċċa xogħol kbira għax ikunu lejali iktar. Jien naħseb mhux qed jivvotaw għax ma jistgħu kif x'milmi ħadd hija lejaltà. Il-xaħat li bieħ roħ tan-nazzjonu. Le, eżempju, ħafna nies votaw Labour fit-2013. Jiena għalt ma' nies li jafu li Labour għamel ekonomikament naħseb għamlu affarijiet tajbin. Imma qed inħoss li minn dak iż-żmien law tlifna ħafna mir-ruħ tan-nazzjoni. Bini taf kif il-Labour ta' Joseph Muscat kisser ir-ruħ ta' Malta. Aqqas il-nazzjonalisti ma rnexxilhom jagħmluha, il-Labour irnexxielu jkisser ir-ruħ ta' Malta. B'kelma waħda. Jekk mhux se taċċettawhom, mhux se jkollok il-pensjoni. Hija vera dik imma. Hija vera taħseb. Iva, 100%. Għax hu għalu stess di, ġifieri. Li tajlek huwa vera li jekk ma jkunx hawn ma nafx kemm l-20 tal-u. Li jekk ma jkunx hawn daw ma jitħallsux il-pensjonijiet. U qas jekk ikun hawn ma ngħidhom il-pensjonijiet. Taħseb? 100%. Jiena iċemplu li xi 3 darbit f'ġimgħa biex nagħmel pensjoni privata. Il-gvern ġa qed ifarfar minn fuq spaltu. Qed ngħidlek jien il-ġenerazzjoni tagħna u naħseb anke tiegħek. Ninsewhom il-pensjonijiet. Imma riedhom biskuża tal-pensjonijiet. Ara l-istrejn fuq Mater Dei. Servizz tajjeb, ġifieri mhux qed ngħid dak. Imma strain ma jlaħqux, mhux ovvja jekk daw qed imorru hemm. U mbagħad jgħidlek għax m'għandix tobba Malti. Imma għaliex m'għandix tobba Malti biżżejjed? Għax huma it-Third Country Nationals li hawnhekk jiddependu fuq Mater Dei wkoll. Inti iktar ma żidt minnhom, iktar tobba u nurses u staff. Apparti issues ta' barranin, xi tħoss li huma aktar issues li huma vera problema kellhom il-ġurnata? Fuq livell internazzjonali. Naqs iktar fuq livell lokali naħseb jena. Għax naħseb jekk inti qed nimmaġina forsi qed nitkellem minn sormi, naħseb jekk tikkonvinċi n-nies tibda mill-lokal u mbagħad jisek ismardu nagħmlu hekk għax is-sitwazzjoni internazzjonali so and so. X'taħseb li huma l-issues li għandna vera fucking problema? Eżempju li għall-ambjent huwa. L-ambjent assolutament u priorità ġifieri u għalija jien diżastru li qed jagħmlu huwa inkredibbli, ġifieri dak kif għadlek l-ewwel. Anka archaeological remains jikisru jifarku l-iskapitu ġifieri dik waħda. Green spaces, għamel xi ħaġa vera, għamel xi ħaġa, online.
U anka affarijiet bħal bib il-bel dik il-froġa li jagħmel assistenni minnu ta' assistenni minn pjano dik il-kummedja ta' li jagħmel hemm. Tidħol il-bel tara dik l-arkitettura hemm mbagħad tara l-dak, tara dak il-bib hemm. Ankun onest, fil-bidu ma kienx idejjaqni iktar ma jgħaddi żmien imma qed insir ma naħmlux bħala proġett ħanajlek għalfej. L-ewwel nett il-fatt li iddeċidew li alla jgħal dik kien l-idea li jkun fuq pilastri li l-pjazza tibqa' aċċessibbli. Sekk inti għalaqta bil-barriers. Want lifna l-punt. U dak sar biskuża għax 5 snin ilu kienu jipprotestaw minħabba l-xhur ta' Defni. Mela, ħaneġ naqbiżlek fuq l-ambjent għax faktar xi ħaġa. Ma semmejni xi dwejra l-ewwel. Mela dwejra inti tiftakar it-triq kif kienet tutum bum bum biex tgħaddi bil-karozza hemm. Issa arranġawha. Tibqa' tiela. Il-karozzi li qed jgħaddu minn hemm u d-diżastru li qed jagħmlu minn hemmhekk illi m'għandniex noqogħdu kif fil-fatt m'għandniex nitilgħu l-ewwel ħaġa. Però anke hekk da il-karozzi li jgħaddu joqtluk bl-exhaust hemmhekk. Jiġifieri anke kien qed fadalna dik id-dwejr hemmhekk post sabiħ hekk toqgħod relax hemm għax imbagħad hemmhekk kif titla' inti fejn hemm id-diċ. Dak id-diċ hemmhekk f'għandek veduta tal-bliet. Jiġifieri anke jekk titla' hemmhekk bl-exhaust tal-karozzi inikek għax X'qed jagħmlu tjaddu minn hemmhekk biex jifrankaw it-traffic tal-bypass immaġina. Qed jagħmlu. Jiġifieri dak in-naħdura li kien fadal qed ifattuha bl-exhaust tal-karozzi. Dak anke niftakar hemmhekk meta konna mmorru meta jkun minn sejċ żmien partikolari kien ikun kont tara mijiet ta' kalamajonti fis-siġar. Vera? Mijiet kollha bil-headlights ta' Romajnu jom Issja vera? Nemus kienu kun hemm żgur. Bħala ambjent. Jien niftakar forsi kienet hawnhekk fejn nidħlu fit-territorju ta' forsi fejn ma nibdew ma naqblux ftit. Kellu niftakar fi żmien l-ewwel kien jgħid isma' għandna anke dak iż-żmien kien jgħid għandna problema bil-bini jaħseb wara llum. Il-bini li nbena kollu minn żmien l-Ingliżi il-qoddim inneħħuh u nżommu bini storiku biss u jagħmel eċċezzjoni kien għal xi post ċentrali fej in-nies joqogħdu hemmhekk. Forsi hija policy esaġerata, imma kultant naħseb jiena xi ħaġa hemm bżonn. Kif tista' ssewwi il-fucking ħsara kbira li saret? Għax il-construction boom bdiet taħt Borġ Olivier. Għalhekk jgħidlek Norman. Fim? Le, fim. X'ista' jsir imma biex jien nara ħafna fucking bini jikraħ minn ikraħ u jekk titkellem ma' minnu fis-settur jgħidlek isma' dal-bini mhux ħajservi 100 sena. Inti xtara t-toroq Rumani għadhom jeżistu u t-toroq li għandna bl-inġiniera u l-imbarazz li għandna kulħadd kwalifikat, ma nafx kif kwalifika għandhom daw, għalla timbeżaqlek tinqala wara xahar it-triq. X'ista' jsir imma b'mod realistiku biex għax jien naħseb m'għadniex fil-punt fejn isma' ejja nwaffqu l-affarijiet ħalli naħseb hemm ħsara biżejjed li rridu nirranġaw l-iżbalji li saru. Tista' ssir. Bħala ambjent it can be done hija. Però there again, irridu nerġgħu mmorru lura għal punt ta' qabel. Illi bdaw it-Third Country National Skolla ma nistgħux ma nibnux. Daw rridu fejn joqogħdu. Mela kif neħilsu minnhom u mbagħad nibdew nwaqgħu. Jiena din ara vera problema. Eżempju, għandek eżempju, mill-mostam ħafna. Jibdew jinbnew flezzijiet. U jkollok eżempju 4 solari u jiffinixjaw l-ewwel solar. Ħanina Madonna jkunu ġa daħlu u ta' fuq għadhom qed jaħdmu tantaw domanda minħabba daw is-serkanti. Min jikri qed jagħmel balal tal-liri ta' daw qed jaqalqgħu minn sejjer tajjeb bihom għalhekk hawn min iridhom għax hawn min sejjer tajjeb bihom għax daw janka. Bliħ mela ngħidlek daqqas finixxjata u ġobda joqogħdu n-nies fiha. Le, domanda hawn hija verità. Imma inkonsegwenza tal-ekonomija tad-duħan kif isejħilha xi ħadd, mhux jien qed ta' di. Tad-duħan li daw kif tfaqqa l-balun il-bużieqa. Ħadd faqqa? Hekk qed naħseb jien isma' li d-bużieqa tintefa' u tiġi sabiħa, imma mbagħad jekk tinfaqqa tkun infaqatta. Jien naħseb il-fatt li all things must come to an end. Naħseb il-fatt li it was so fast.
Dik. Għax, the snap of a finger di. Mux sostenibli, u ma mistax, taf kif ġiri xifaka bħajkun hemm bil-fors. Miex hekk diġra set the snap of a finger, hekk ta' ġifieri. Kważi overnight intlejna bihom daw ta'. Ġifieri, flezzijiet hekk, bum, f'daqqa waħda tibda tara koll hekk, tal-aħħar sentej especially, il-flezzijiet li tibda tara tilajn, tgħaddi ġimgħa wara jkunu ġalesti. Kważi. Ekku. Jiena kif għatlek il-Mosta naħseb bħalissa literalment kull kantuniera tal-area fejn noqgħod jiena viċin il-Knisja, kull kantuniera construction site. Aħna ovvjament vera ngħixu Malta ma jaffettwawna wkoll l-affarijiet li jiġru internazzjonalment. Bħalissa nqalat il-kwistjoni tal-Iran. Għandek xi ħsieb fuq għaxin il-perspettiva tiegħek fuq il-biċċa? L-Amerikani soltu. Il-bubus Amerikanus. Jindaħlu f'kollox. Dana fimni dejjem iġibu l-istess skużi u dana kif għamlu il-Saddam, mbagħad Gaddafi, mbagħad Bashar al-Assad u issa l-Komeni. Issa l-Komeni tajruh hemm it-tifel tiegħu. Dejjem jitlu fejja billhom u dana għax huma jġibu l-iskuża tad-demokrazija, għax huma id-demokrazija ra kif jużawha l-Amerikani. Jibbombardjawk, joqtlu n-nies biex jitik id-demokrazija. Għara kemm huma clever. Fim? Jippruvaw idawru l-poplu ta' dak il-pajjiż kontra l-mexxejja tagħhom illi fl-Iran ma ħadmitx. Dana fil-bidu li bdewa ma' Gaddafi fl-Arab Spring. Dik kienet il-protesti kollha staged kienu. Stage mis-CIA, żgur. U mbagħad l-Libjani bdew jaħsbu illi kienu huma u mbagħad beda jqumna għall-poplu u dan u mbagħad fl-aħħar they swept him out il-Gaddafi, fimta ovvjament hemm iż-żejt. L-istess għamlu b'Saddam u l-Iran l-istess ħaġa. Fimt issa daw l-Amerikani kollha human rights u għax ma jitrattawx il-dittaturi ma jitrattawx in-nies tagħhom tajjeb, issa daw l-Amerikani ma ninsewx li kien l-unika pajjiż illi wadda fl-atomic bomb fuq il-Ġapan. Fimt? Allura dik tajba, l-Amerikani li dwa tal-qaddisejn issa ir-reperkussjonijiet tagħhom il-bombi li niżlu fuq Hiroshima u Nagasaki għadhom jinħassu sal-lum il-ġurnata jitwildu tfal b'diżabilità. Ħabba reperkussjonijiet tagħhom. L-Amerikani they are great deceivers bħal sħabhom l-oħra. Dawk ta' Blawitch. They are great deceivers. They betray everyone except dawk ta' Blawitch. U Trump l-istess, u Trump jekk taraħ fil-bidu. X'taħseb minn Trump? L-ewwel fażi tiegħu mhux meta tela darba ta' qabel. Kien differenti. Trump kien differenti. He knows the enemy, Trump. He knows who they are. Dr. Blawitch, ġifieri. Sorry, Kevin, tużaħilek di għax ġbitni. Jaf minn huma. Imbagħad sabu xi ħaġa fuqu. U rabtu li if he's not going to listen to what they say, jitajruh minn hemm għax għandhom xaqlaw, għandhom xejdu fuqu. Fimt? Illi fil-fatt l-Amerika jitla min jitla dejjem huma jmexxu. Dejjem huma jmexxu. Waħda mill-xismu, mill-sayings klassiċi tal-ewwel. X'inhi? Jitla min jitla hija. Hemmhekk xi ħaġa tal-iskantament hemm problemi kbar l-Amerika ta' ġifieri, ħafna minnhom maqqas. Aqqas nafu bihom ġifieri, nana race riots l-Amerika ġifieri kultant faqqa xi waħda hekk. Ġifieri hemm problemi kbar. Fil-fatt Trump għalulu tela xismu għaw rappresentanta tal-Izrael għallu the first Jewish president, sorry, għal Trump, fimti ġifiri tista tkun fil-but iktar minnek, għasu ma kontenti bieħu kol. Da topic li ma tistax taqbdu lajt li għasti għan ħsebax. Le ma tistax taqbdu, dan għarridu podcast hija. Fim? Oh, ma tanċi jħadu għos meta toqrosom li l-om. Eman, enti taf aħna s-sujġetti li nitrattaw fuq dal-podcast. Paranormal, spiritualità. Nibdew paranormal. X'taħseb inti fuq is-suġġett? Taħseb li hemm xi ħaġa tanġibli
jinteressak wara kollox hekk il-paranormal kif tares liħ? Interessani ħafna. Aħna id-dar, it was never a taboo. Daw il-konverzazzjonijiet fuq il-paranormal, ġifieri dejjem minn żgħar nisimgħu l-ommi tirrakkonta, nisimgħu n-nanna tirrakkonta. Ġifieri dejjem kien jissemma, dejjem ommi għaddit minn ħafna esperjenzi paranormali u dejjem kienet tirrakkontalna, ġifieri l-aħwa kollha x'aħna jien mhux waħdi. Għandi ħudi. L-iktar wieħed eċċentriku naħseb. Hemmhekk jgħidu tal-inqas. Hekk għalti oħti l-biera jew vera. L-ikbar li żgħar inti. Jien iż-żarnet. Iż-żgħarni għalhekk mela. Iż-żgħar ejja. Insomma, u ġifieri dejjem tirrakkontalna il-mami wej. Però bħala esperjenza li laqtet lili, waħda fejn tidħol spirit, fatat, whatever, an entity, whatever you call it, ġifieri. Kelli naħseb dawk 6 snin, 7 snin, żmien tal-praċetti ġifieri mhux xi ħaġa hekk ikollok. Kont ir-Rabat, ġo triq partikolar, qas nista' nispjega eżatt fejn għax vera da. U kien nitlam, kienet għadha kemm niżlet ix-xemx ġifieri, u kont mommi jien ovvjament kont għadni żgħir. U kien hemm oħti ta' qabli naħseb oħti ta' qabli kienet warajja. U jien mhix mommi, ġifieri qed iżomm li jdejja ommi. U kif inħares hekk on this side niftakara ċara, kont għadni żgħir imma ċara stja. Kif inħares hekk nara figura. In detail ġifieri xara isu Florinċ. Issa mara mdaħla f'naqa żmien hekk qed ngħidu late 60s, early 70s hekk. Maqbuda bej taf inti id-djar hemmhekk ikollhom il-bieb u mbagħad ikollhom isa xi sima tal-enemilju għaw xi għajjula di. Ejwa. Isa grada. Isa grada, però tkun mal-bieb eżatt. Mal-bieb eżatt. Il-wisa tal-adba. Eżatt, di kienet very very close tal-bieb. U l-bieb magħluq u din mara maqbuda. Minn hawn l-isfel, misaqja mhux qed narahom jiena ġifieri. Hekk wiċċa ġo wiċċi ġifieri u qed ngħidlek baqgħet hekk di jiena rajta ommi rata oħti ma ratix. U batti nwerza ġifieri ommi sa tant taqqas isa tirreġistra x'ġar imma mbagħad kif rata ġriet miegħi. U għamilna forsi jien naf ġirjaha sprintjan 5 metri su 10 jien naf. U naraw taf inti daw l-anzjani, speċjalment ir-Rabat, joqogħdu barra fuq l-adba. Bis-siġġijiet, bit-tew, insomma, u dan u hekk. U kienet ipallaw kien hemm xi 6 minnhom. U rawna daw panikjati, jien abbjat karti, ommi wkoll. U qed ngħidulhom, allura situation normal. Ġrat kemm il-darba, ġifieri ħarsu kollha lejn xulxin u bqajna sejrin. Dik l-unika esperjenza paranormali li kelli bħala meta ta' jgħos dan. Ħan saqsik ħaġa fuq għadi. Meta ħaristu lejha, kella xaġa differenti, fis-sens, x'kella differenti minn persona normali għalfej. Lew ħaġa li nerfi hekk, isa il-feeling ta' dak il-ħin kien hekk. Għax intom ma rajtux translucent jew. Kienet Ħastja? Naqa translucent isa, imma xorta tista' tara in detail, fim? U ġifieri kif kienet baqgħet, ġifieri baqgħet ħares lejha hekk ara. La tkellmet, la għamlet sinjal, la qed titpeta, she didn't even blink. Fimt? Imma l-iktar ħaġa da kienet illi l-inner feeling, ġara xi ħaġa illi kif ħares lejha bżajt mal-ewwel jien. Ma nistax nifhem ġifieri da, dik essaċ li kelli bħala paranormal. Oħra illi mhux essaċ ma da suġġett għax jiena l-astral projection ma nqabbilix essaċ mal-paranormal per se. Jiena, opinjoni tiegħi. Ġrat li darbtej, però splits u mhux ġifieri automatically, mhux ġifieri provajt nagħmilha. Spontanja ġifieri. Spontanja hija. Darba minnhom komuni ħafna, ġifieri. Ejja, ma damitx, darba minnhom l-ewwel darba bżajt il-verità ġifieri twerwirt ġifieri. Kont jgħid fuq is-sodda riqet wara l-ofsinhar, inħobb nintefa' norqod wara l-ofsinhar. U tħalt rajt li l-nifsi riqet fuq is-sodda,
ħrixt, le ġifieri, ħrixt, tħalt u rġajt ħrixt. Nastja. Ejwa, dik la tnejlek ġifieri, twerwir, bdejt ngħid Madonna, bdejt narani ġifieri. U dak il-ħin isni għadda ħsieb Alla jekk ma nistax nerġa' nidħol. U darba oħra ħalli kollu f'xi kwota with Times. Kont il-lokab tal-pulizija. Għall-astja. Ejwa. Ġob dittajab l-istoria. Ejwa, għajkollu f'xi kwota uħra tiegħu f'xi tellaw. No publicity is bad publicity. Ittini daqqa xin kif nidħol. Namel meditation hemm, namel bis-serjetà ta' bellaħtu ġifieri. Ħajkol nsaqsik. Jekk, ma kamil darba tħalt. Kidem, ditħol jien, relax, ħassas soltu, dajdlom bonasera, u tħal, veru li tħal. U konti għat meditation, kif nidħol jien. Dika xaħġa li I make it a priority, ma nafx il-għala, naħseb biex nirrelaxja moħi biex ma nħallix il-ħsibijiet jaffetwawni u jikisru, għaxina nemmen ħafna li waħda mit-tattiċi li jużaw huma hija psychological warfare, jitfaw kemmek biex lilek jikisruk. U jina dika I counter it by meditation. U l-istess konti għat meditation ħriġtu tħalt. Daqsek, ġver għatmar nexil, per eżempju, bħalma ġelli nisma l-Kevin jgħid niskopri jew nmurlem jew mulla, dik għatma ġrat li. To be honest, aħna permess ta' Kevin għajna ħafna nies, il-nies li jistaw li għandhom kontroll fuq il-ġisem mastra tagħhom huwa minimu ħafna. Ġieri qatt ma ltqajt ma' ħadd jgħid li nista' nagħmel li rrid jew nista' ngħaddi minn ġol ħajt. Ġieri hija normali ħafna li inti eżempju jekk issaqsil Sajan jgħidlek jiena noħroġ u most of the time nibqa' kif jien ma nista' nagħmel fucking xejn. Ġieri komuni ħafna. Jien provajt nagħmel għax qed ngħidlek kont imwerwer dak il-ħin, ġifieri għax ma provajx namela jien, ġratek spontanja. Jiena qatt ma rnexxi nagħmilha, però darba l-istess kont qiegħed riqet wara nofsinhar fuq sofan u nisma' issa qasba tal-bambu tinqasam. U kif nisma' l-qasba tal-bambu isni provajt niftaħ għajnejja, imma dak il-ħin li ġara qisu kien hemm kalamita daqs Kristu u qed inħossha tiġbidni l-fuq. U Iġifieri isni panikja jiftitek u rġajt ġejt normali. Meta nsemmija eżempju l-Sajan jgħidlek dik hija bidu ta' astral projection ma qatt ma kelli fis-sens ġieli provajt norqod. Le, ħassejtu hekk dak il-fejn għax eżempju hekk saqsil Kevin jgħidlek ikun hemm vibrazzjoni u mbagħad paraliżi. Imma there again ġifieri, u hekk tistaqsini kemm damet isek titla fis-sense of time. Pero sekondi ġifieri milli naħseb li se taddamet għax letteralment titla fis-sense of time. Hija xi ħaġa li isek hija ġo xi ħaġa frekwenza oħra. Aħna naqbdu ħafna topics ta' UFOs u aljeni. X'taħseb fuq bħala suġġett? Nemmen ġifieri għalija hija possibbli li fl-univers aħna nemmen illi ġew nemmen iwa u jista' jkun hemm ġifieri min jgħid li għadhom hawn. Jien toġobni ħafna teorija tar-reptilians. Iwa ħafna toġobni li they live in underground ġifieri illi Malta sada ġifieri we're just discussing ġifieri mhux qed ngħid li jekk żgur. Illi Malta aħna għandna underground system hija vasta ħafna u hekk naqbel ma' Kevin ħafna hija vasta immens. Illi jista' jkun forsi fil-fatt kien hemm artiklu ta' National Geographic għandi kun semmejtu darba illi dikka kienet raġġi. Wissu ta' 1940s. Nsejt jien. 40. Konna tellajn anka ir-ritratt tal-pubblikazzjoni. Jidri li semmejtuha, film ġifieri jista' jkun li rat Madonna x'kien jisimha. Lois Jessup. Kienu hija parti mir-reptilian theory, ma nafx fimni mhux qed ngħid li huwa hekk ma. Le fem. Però tinteressani ħafna ġifieri. L-univers tanto fis-sens in-nies tanto kbir li diffiċli timmaġina kemm hu kbir di xi ħaġa it's beyond dak li nistgħu impossibbli aħna bissu fis-sens. U
Mux dik biss, anka jekk kissib l-edge tiegħu, there's something beyond the edge. Mxek, la hemm tarf. Eżatt, Xi ħaġa. ħadd beda xi ħaġa oħra. Ġifieri possibbli li aħna qegħdin weħidna. Ma naħsibx. Ma taħseb li daw eżempju daw is-sightings tal-UFOs, speċjalment fil-Kongress Amerikani tal-lawlek testimonjanzi ta' pilots u videos, taħseb li huma xi ħaġa ta' veru jew huma naf armi ta' pajjiż ieħor li huma għax hemm aspett militari fih ħafna ġifieri s-suġġett. Ifhem, le, jista' jkun li jkunu UFOs u jista' jkunu fimt armamenti ta' pajjiżi oħra jista' jkun ukoll, ma tista' teskludi xejn. Però mhux se ngħidlek mhuwiex UFO. Fimt nemmen li jeħe spacecraft, let's put it that way. U nemmen li l-hypogeum li għandna Malta ġifieri jista' jkun li kien hemm xi involvement from extraterrestrials. Għax hija impossibbli li n-nies ta' dak iż-żmien kif ipoġġu ilna at least illi kienu primittivi jagħmlu lek a masterpiece għax it's a masterpiece at the end of the day. Jien naqbel ħafna ma li jgħid Kevin li l-ewwel net it-timeline ma tantx tagħmel sens. Jista' jkun ukoll. Jiġifieri ara li kien li ċivilizzazzjoni f'Malta hija ħafna eqdem milli naħsbu jiena konvint minnha. Għax ma tantx anka u jgħidlek fis-sens daw ġew minn sqallija b'ċatra. Mhux iktar tagħmel sens li ġew bil-mixi meta. Bil-mixi. Tifhem anka għax jgħidulek l-istrutturi li jew Malta li hemm sqalli huma simili ħafna, mhumiex simili, l-istrutturi hemm sqalli iktar qishom ħitan tas-sejjeħ tradizzjonali milli ġebel megalitiku. U hemm it-tendenza mhux Malta biss, iktar ma tmur lura fl-istorja iktar dal-ġebel isir enormi meta kienu jibnu. Teħu eżempju l-Eġittu l-eqdem tempju huma l-iktar ġebel li għandhom huma l-iktar tempju li għandhom ġebel kbir. Eżempju tara ta' Baalbek għandhom single piece of stone xi 100 tons ħaġa. Kif il-Madonna? L-ostja. Iwa, dik il-mistoqsija, fimt li. Anka jekk tħalli aljeni barra, naħseb jista' jkun ċiviltà kienet antika li t-teknoloġija tagħha tlifni għallhom. Jista' jkun ukoll. Imma żgur ma tagħmilx sens ta' 4000 sena jew 6. U le. Yeah, that's basically what I believe as such fuq da x'ismu jiena, fimt ġifieri. Però le nemmen there again. Uwejja, fil-fatt isma' illum il-ġurnata ma tantx għadik tisma' nies jgħidulek illi le ma jeżistux l-aljeni ta' Jien naħseb fejn jidħol topics dat topic in-nies qed jirrealizzaw ħafna iktar ma qabel. Ara fejn jidħol imbagħad paranormal tradizzjonali. Naħseb illum hawn xettiċiżmu iktar minn qatt qabel. Jiena estja għandi kurzità kbira. Għax di ġili semmita ommi u tismagħhom nista' l-ħula jistaqsu ħafna u jitkellmu fuq għad il-biċċa xogħol. Jaraw tork qasir. U tismaħħa f'ħafna Malta il-fatata u jgħidulu, you know, illi għandi kurzità da, jista' jkun istja, ma hekk dil-mistoqsija dejjem tberren ġo moħħi. Ejja, fil-fatt dan huwa wieħed mill-ħanensħolu entitajiet favoriti ta' Sajan. Vera? U ngħidlek għalfejn ukoll għax xi ħadd qrib tal-familja tiegħu raħ. U jiddeskrivi ġifieri bħala raġel ismar qasir. Kulħadd hekk. U ħafna drabi dismajta anka mant nisoħra ikun libes isu uniformi isu felt blu skur jew nkella blu fil-gris. Ejwa. U jgħidulek eżempju l-ispazju bej lajnej u l-ħal u mhux bħal tagħna huwa differenti. Ejwa, ġifieri dal-figura qasira isu tork komuni ħafna iktar milli timmaġina. Ġiri tisma' ġifieri Malta ta' ġifieri. Ejja, Malta specific li qed ngħid. Malta qabdin ħafna maħħad li jħalli l-flus u jgħinek u jħallilhom il-flus. Ġifieri smajta kemm il-darba jindi d-dur u mhux minn persuna waħda, Issa Malta again kienu jsejħulu tork.
Ovvjament f'Qorsi għax kellu kien jidher ismar ma nafkas jgħidu il-belt fi żmien kienu qed jgħidu lu Pawlu t-Tork. Ma dak kien Afrikan, ġifieri n-nies Semmi Norman darba. kull mod differenti jgħidu l-Tork, ġifieri. Kien jgħid fuq xi intervista għallhom meta kont żgħarin kien hawn wieħed iswed Malta, Pawlu t-Tork. Mela, u mbagħad kien hemm oħra l-belt Molly kien jgħidu nisimha, kienet kanta. Ejwa, kienet. Ma nafx fiha di. Ejwa, kienet maħbuba ħafna Molly. Kienet isek meta timmaġina dil-mara tipika sew dat kanta s-sowlek. Istja? Din kienet minn dejjem anke niftakar il-normi nisemmija fi żmien. L-ispiritualità u l-politika. U ma xi ħaġa li jimxu hand in hand fil-verità. 100%. U kif? 100%. Ifhem aħna we don't expect ġifieri li l-common voter ikun spiritually if he is well and good. Però ma biex tkun a good leader, especially on a very global level, you need to find yourself spiritually. L-Ewropa, let's face it, let's go back, l-Ewropa pagana fil-verità. 100%. L-Ewropa pagana fil-verità. Għawek fejjena ma naqbilx. Fej ma naqbilx illi ċerta nis joħorġu ċerta fracture star-right. Jgħidu dek. L-Ewropa kristjana, mhux veru. Il-kristjanizmu huwa reliġjon semitiku waħda. Sorry. L-Ewropa hija pagana. Di xi ħaġa illi n-nies mhux dejjem jifmuha. Allora Europe għax tinsix l-Imperium Ewropa mhuwiex biss idea lokali, l-Imperium Ewropa hija idea mondjali tista' tgħid għad-dinja bajda kollha, let's put it that way. Biex il-bniedem abjad isir kif kien jiddeskrivi Nietzsche bħala Lubemensch, fimt? Irid isib lilu nnifsu l-ewwel spiritualment. Ġieli l-Ewropa biex tieħu r-ruħ l-ewwel tit issib ruħa spiritualment terġa. Dik l-importanti. U inti, you need to walk the talk, ifimni. Jina ma nistax ngħid għax spiritualita u mbagħad jiena ma nkunx bnedem spirituali. Qed tifhmu l-punt. There again, I don't expect the common voter to be a spiritual person. Però jimxu hand in hand 100%. Inti biex kun taf lilek innifsek tissib l-spiritualità tiegħek. Nemmen, iġri l-Ewropa as a whole, as a continent, it needs to find itself spiritually. Għalhekk l-ewwel emphasized illi nerġgħu nqajmu t-tempji u ntuhom importanza Maltin qatt ma marru jaraw tempji Maltin stess. Malta stess ta' ġifieri. Akku 100%. Fimt, ġifieri dik il-problema Malta. Illi illum il-ġurnata daw l-affarijiet inqataw kompletament. Ħadd ma jaf his true roots, ħadd ma jinteressaħ in his true roots, għalfej. Ħalli l-awtorità ġifieri mhux qed ngħidu dawk ta' bla wiċċ. Ikunu jistgħu jgħaddu minn fuqna kif irridu, għax inti if you know your roots, you're above everything. Inti kif tista' kif għad fil-bidu tmexxi pajjiż meta qasta fil-ħistri tal-partit tiegħek. Kellu jgħat għor jikkorreġik. U min? Biex hekk. Ġifieri, to return to the question, yes, they do go hand in hand. High politics, high culture, spirituality. Eman, kurzita li għandi jena kif tħarsu lej id-demokrazija bħala imperju ma specifically jiena kont ma nafx hekk niftakarx sew dija għadna ħejżi fuqha ma Norman l-ewwel kellu ħafna kol speċi ta' li kulħadd għandu l-istess vot. X'taħseb fuq għalik? Jiena jintweġġani ftit imma ma nistax ngħidlek li isma' din hija s-soluzzjoni. Bniedem intellettwali għandu vot, daqs kif jgħid Norman iż-żeża ta' Bubaqra. Fim, iż-żeża ta' Bubaqra, miskejna forsi mhux għax ridet hija litterata. Għandha vot daqs min jaqra, daqs min jinforma ruħu.
Dik tara bħala xi ħaġa tajba, inti jew xi ħaġa li tweġġa il-proċess demokratiku ma li. Tweġġaw il-proċess demokratiku għax id-demokrazija ħanejlek x'għandha ħażin. Id-demokrazija hija minnu kapaċi l-iktar jikkonvinċi. The art of rhetoric. Fimċini? The art of rhetoric. Li jekk jiena, anka jekk jiena, pereżempju, ma naf nitkellem fuq xejn. Imma jekk tallim the art of rhetoric sora ta' nies u li l-kapaċi nikkonvinċik, ġbart il-vot tiegħek jien. Qed tifhmu l-punt fejnu? Issa, jekk tara il-maġġoranza tal-poplu Malti, mhux Malta biss ta' ġifieri l-verità, anzi, kważi llum il-ġurnata l-Ewropa kollha, llum il-ġurnata ħadd m'għadu jaqra, ħadd m'għadu jfittex, ħadd m'għadu jagħmel riċerka. Kważi jekk naraw ktieb intuħ bis-sieq għax ħela ta' ħin. Fimt x'in il-biċċa ta' xogħol, illum il-ġurnata il-piramid mhix qiegħda kif nafuha qiegħda bil-kontra topsy-turvy. Dak li qabel kien priorità li titgħallem li tinforma ruhek. Oħra, l-istandards fis-sejl tagħna niżlu. Jiena nħoss ħafna. Niżlu. Sib. Ħanajlek il-ġenerazzjoni tiegħi jien għandi 24, kważi 25 fl-aħħar tas-sena. Ma jafu jitkellmu fuq xejn, jittim tal-futbol u forsi l-festa, nerġgħu l-festa. Semmi jafu, kemm ħassib taqbad konverzazzjoni ma' xi ħadd ta' daqsi jew iżgħar minni fuq il-filosofija. Diment li ma jkunx ħadd li jitsewwanu fil-li forsi jkun kompla fuq il-filosofija. Fimt, jew jaqbad lek argument fuq high culture, jew high politics, jew spiritualità, jew paranormal. Madhom bla interess ta' xejn men pajjiż istja ma nafx jien, ma nafx. Awa apatija għal kollox, ħlief għal flus. Apatija għal kollox, ħlief għal flus. Hemm mod kif dil-ħaġa tad-demokrazija. Jiena għandi xi idea ta' ġifieri li tbiddel il-mod ta' kif jivvotaw in-nies. Jien naħseb flok in-nies għandhom jivvotaw darba kull 4 snin. Jekk inti matul il-leġislatura tagħmel serje ta' referendum forse mhux il-kelma, però inti għandek ċans matul l-4 snin tipparteċipa f'elezzjonijiet żgħar oħra. Ħantik eżempju stupidu. Eżempju l-ixu tal-eutanasja, jekk inti bħala individwu ipparteċipaj f'dik id-diskussjoni u mbagħad inti votajt fir-referendum tal-eutanasja, għandek one vote. Jekk inti votajt fuq ixu oħra, ġveri inti kapaċi ma' leġislatura għax kont attiv u informat u għamilt effort, għandek 5 votes. Sekk jiena żgħażagħ ta' babaqra u ġej tal-oxxi għandi 1 jew 0. Ma taħsibx li forsi inti għandek tiġi premjata forsi soluzzjoni ta' kif mhux kulħadd ikollu l-istess sejju ma inti bl-efforts tiegħek tista' żżid l-influenza tiegħek? Naqbel 100% li hekk għandu jsir. Imma l-politikanti ma jridux di. Li hemm xi qed ngħidlek ovvja li ma jridux. Ma jridux, huma qasalmu il-poplu Malti kif jivvota sew. Araw xaħat jaf kif jivvota cross-voting. Ftitaw, għat ma nformaw il-poplu. Le fil-fatt huma jenfasizzaw ibda mill-wan. Mixiek. Saċir, jivvota l-kandidati kollha tal-parti. Eżatt. Ħafna di staff inti. Xi dil-ġimgħin qed infiem in-nies li tista' tivvota pereżempju għandna l dak il-partit kandidat teqlebtu fuq partit ieħor, tri fuq partit ieħor. Jafu ħafna nies jafu di. Anzi, mhux tal-li ma jafux, jiena naħseb. Ix li ma tkunx taf. Imma jaħsbu li tkun ħassartu. Ejwa, dik il-problema, għax huma dejjem qabilhom il-ġiex partiti, illi l-poplu ma jinformawx. There again, iżommu ignorant biex jibqgħu jgħaddu minn fuq. Ma jaf, we are lucky to have sa ċertu punt. Is-sistema Angliża ta' transferable votes aħna, għax tista' tintuża speċjalment partiti bħalna, we can gain a lot of votes. Kif? L-indis nedukawhom milli jisma' billi inti forsi orrajt jgħidu li ma taf inti l-Malti ma xina twilit Labour, jew jiena twilit PN u demmi aħmar u demmi blu ma tax kif jibdew serin da. Tal-orrajt. Mela il-wan tieħ jew l-iskwalli di jew l-ipokriti kristjana, orrajt mhix problema. Però tu tista' tieħ il-lemon cross
U l-imperju mor, ma nħassar il-vot, le l-vot ma tħassrux. Din nis ma jistawx jifmu, ha? Iġri, per eżempju, l-last MP, anka ta' qabel, Norman kellu percentaġġ kbir ta' just one. Ġifiri, għas intirtu l-voti tiegħu ħafna minnhom, kien hemm ġifiri mhux ħażin ta' illi n-nies letteralment għamlu one fuq Norman u daqshekk ġifiri. U dik il-partiti weġġathom urtathom ta' għax huma they take everything into consideration. Huma jafu kif taħdem ovvja s-sistema, għalma poplu qatt ma għalmu. U jindiket tal-inqaset nenfasizza illi jekk inti orrajt. Mela l-wanti tiżommu għal-partit tiegħek. Whatever it is. Imma tu tista' teqleb fuq il-partiti l-oħra, l-kandidati l-oħra. U l-istess trija, u mek tgħid imbagħad terġa' kompli fuq il-partit tiegħek. Dik di importanti illi u oħra il-Malti ma jafx illi istja speċjalment fl-elezzjonijiet tal-Ewropa, għas jaf illi kif jaħdem, ma jafx kif jaħdem. Fim? Min għalihom illi hemmhekk ukoll il-Labor u n-Nazzjonalisti. Għandek il-Liberali, għandek il-Patriots for Europe, illi kellik xi korrespondenzi magħhom ukoll. Għandek il-Greens, għandek il-Liberali, għandek il-Social Democrats, għandek il-Popolari, ġifieri hemm non-aligned ukoll, hemm percentaġġ żgħir ta' NI, ġifieri hemm. U ir-right waħed mill-kbar, aħna r-right wingers ġol Ewropa, fil-fatt jekk tara l-Ewropa dal-aħħar snin dejjem ir-right qed jitla' l-EFD fil-Ġermanja b'saħħithom immen saru. Meloni l-Italja, Fratelli d'Italja, min kien jaf bih Fratelli d'Italja? X'għad kien jaf bih l-Italja, il-Fratelli d'Italja fil-bidu li beda? Beda żgħir. Illum il-ġurnata, jorrajt l-Italja jkollhom ħafna koalazzjonijiet ħataj li vera u jaqgħu qabel għax dan. Vera, imma fim, meta tara Umberto Bossi. Meta beda Umberto Bossi, meta tara l-Lega mbagħad kif spiċċaw, issa ħila li kellhom mbagħad titrabbi ħabba Salvini u dan u hekk. Imma ħalli għadik. Darba minnhom kważi b'super maġġoranza kien il-Lega ta'. Jiġifieri il-rajt fl-Ewropa kollu Malta istja baqajna b'dil mentalità tista' tgħid Marda Kankruża, għandna tara nħokk rasa xi bdaħileġ lara. Marda Kankruża li nibqgħu nivvutaw l-aħmar u għall-blu. Ekku. L-aħħar topic li xtaqt naqbad u ħallejtu għall-aħħar apposta naħseb l-iktar topic naħseb li jista' inti għadek kamat, ħan nibda bl-statement l-ħar darba, għarrazza bajda. Sowa, iġri l-imperium huwa viżjoni mondjali għarrazza bajda. Sowa, etnikwatak tajjeb jew. Le, ekku. Issa, għawek naħseb fej in-nies kapaċi naqgħu għas-soltu razzizmu, mhux razzizmu, fis-sens. Għalfej ir-razza bajda fis-sens. Għalfej għanna nipproteġu r-razza bajda. Jek tuqgħod tara r-razza bajda hija razza li tat id-dinja kollha xu. Ġifieri ħafna mhux ħafna l-invenzjonijiet kollha kważi ħarġu mill-Ewropa. L-iktar invenzjonijiet importanti ħarġu mill-Ewropa. Aħna għandna IQ tajjeb aħna l-Ewropa dal-aħħar badna n-niżlax bdew ħaltuna mal-oħrajn. Pero fil-verità, da bħal meta tara South Africa. Kien hemm meta kien l-Afrika in ġenerali rader, ir-Rhodesja, kif jeda, kienet il-bread basket tal-Afrika kollha under white rule. Kif ġiet Zimbabwe, għasu ma m'għandhom xieklu, għasa barra kemm jitimaw l-Afrika l-sħabhom. Iġifieri bniedem abjad he can lead. Għax u aħna n-oħra tajba, il-food surplus istana. We can produce aħna. Mux per eżempju bħal l-Arab għandhom desert, it's very, very difficult for them to be self-sufficient. Għandhom iż-żejt, vera, għandhom iż-żejt, imma mbagħad per eżempju bħal affarijiet ta' food surplus huma jbatu ħafna. Fimt?
Irrit naqtat kif newerġa ċertu affarijiet ta' kollox ma rridx nisgwidak forsi bi statements li nagħmel jiena, però da topic anka meta fi żmien kont nkellem il-lowell u hekk qatt ma konvinċina 100%. Fuq ix. Is-superjorità tar-razza bajda u ħanajdlek għalfej. Le, kompli. Eżempju, forsi kont nimmeżinterpreta l-affarijiet u għandek iċ-ċans forsi tgħidli isma' hemmhekk fimt ħażin u ħanajdlek kif nagħmel l-affarijiet. Eżempju, jien naf neħdu mużika. Kultant tiġini il-moment hekk jiena ngħid tara għandi bdiet nisma' jazz u tisma' eżempju xi pjanist iswed bħal Duke Ellington li letteralment għalija huwa number one. Għatamil li bħal momeldu bondi l-Norman, jaw. Xavellu. Għatit tal-ritratti tal-mużiċisti xwed. Le. Imma ma tajt. Għabess li għallu enjoy the view. Norman, bondi. Għatma rajta. Le, għatma, missejta di jow insejta, insomma. Fis-sens, jena, inħoss nitskomdu najt li forsi razza aktar superiori minn oħra. Et nimmeza interpreta xi ħaġa. Mux neċessarjament forsi superiori, iktar kreattiva. Differenti. Iktar kreattiva. Iktar kreattiva in the sense li invenzjonijiet, deregen ġenerik, invenzjonijiet. Inti semmejt issa bid-difetti kollha tagħha d-demokrazija ħarġet mill-Greċja, però ma kienx kif id-demokrazija kif illum laqas, kienet totalment differenti. Il-filosofers, il-Gregi, Plato, Aristotle, Socrates, il-litteratura. Għanna litteratura bħal dik l-Europa ħna. Italjani, especially, ġifiri, l-arkitettura. Bir-rispet kollu, daw x-arkitettura għandhom daw. Rumel fejsen ilu kienu għajar mill-li għedin huma l-lum, għax għadhom jiexu just row houses. Mux neċessarjament superiori, imma kreativi iktar. We can go somewhere for them it's a bit more difficult to go. Nejnuhom, jekk hemm bżonn, mhux kif jgħinuhom data bħal mamel Mr. Robert Abela bar il-Peru jqassam il-għanet tal-konserva dak. Daħarbit li di. Ejja, mela. Bar il-Peru jqassam il-għanet tal-konserva. Ilu, tala, rassa. Fim? U kif nistaw nejnuhom? Mux bil nqodu nibatu l-flus ta' palma namlu bir blaqieħ. Għax fil-verita, bir blaqieħ. Taf kemm il-miljoni. Naħseb dal-argument għandek raġun fuq u mandu xaqsam ma razza jew oħra. Hija verità jekk inna nibatu l-flus 50 sena ma ġara xejn naħseb hemm xi problema x'imkien fis. Darba minnhom New Zealanders ħadulhom il-fniek. Ġo post fl-Afrika nsejtu. U dawk ħadulhom l-aħjar biex tubrid fin biex jieħdu minnhom u jikluhom. Marru ma nafx kemm wara issa l-fniek jagħmlu u jkollhom żramet u ħadulhom ġifieri kwantità kbira. Reġgħu marru wara ma nafx kemm il-sena, għallulhom fejnhom il-fnik. Għallulhom kiltuhom, qabdu kilhom dak il-ħin, ġifieri għastawhom ċans jibridjaw biex jieħdu. Ġifieri, u ejja, issa toqgħodx tgħid li fimtuh il-punt naħseb. Kien iġib argument l-ewwel ukoll, speċjalment eżempju il-partiti Greens li daw jekk eżempju ma nafx jekk tiftakrux fuq Malta fl-like impopolari ħafna. Mela kienu jipproteġu speċi li ħajġu estinti. Slinġ tal-Patagonja kien jgħidilhom. Daw ta' dirġejlet fl-imkien. Mbagħad speċi ta' ir-razza bajda ħalluha u l-Greens. Il-Greens spiċċaw ta'. U le qed ngħidlek imma l-argumentu li kien iġib l ukoll li għat mandiċ answer għalih, ħankun onest dan. Jekk aħna qegħdin nipprovaw ma nħallux annimal jiġi estint, tagħmel sens li l-istess attitudni nieħduha jinnaf għall-bniedem Ewropew? Li ma mhux ovvja, ifhem ir-razza bajda tmajna ta' jekk nibqgħu sejrin hekk, ġifieri. Within a very short time ir-razza bajda tkun spiċċata.
We are not reproducing aħna. Inkluż lokalment. Speċjalment, naħseb l Inkluż, eżatt, lokalment. X'qed jiġri lokalment? Mela il-Maltin mhux ikollhom. U anka biex ikollhom wieħed illum il-ġurnata diffiċilissima. Mela we are not producing, ma tiġu ħadd ieħor, u dak mhux bħalna ma dawk għamel, ippompja. Fhimtu u jweldu għaw, u jkollhom 4, 5, 6 misplacements. U jkolli nistaqsik x'fija ħażin. Jiena nara affarijiet ħżiena fiha, imma nixtieq inkun naf l-opinjoni tiegħek. Ġo pajjiżi toħod li posti lili. Mela aħna mhux ikollna tfal mbagħad jiġu daw u jfaqsu għaw. Mbagħad dak jekk jitwilidlek għaw għandu ID card daqsi dak u daqsek. Mbagħad jibdew deħlin fis-servizzi, jibdew deħlin jibdew deħlin law, u jispiċċaw kif spiċċaw Londra, il-mejjer Pakistani għandikun Pakistani Indjan. Pakistan, I think. Waħda. Ġudikatura l-Ingilterra kważi kollha xi third generation ma nafxiex, mhux Ingliżi. Għax hemmhekk għandhom il-United Nations illum il-ġurnata il-United Nations l-Ingilterra qiegħda x'hemm kull ġens u kull u nies minn kull pajjiż. Hemmhekk. Fim dak kull ħażin irridu nispiċċaw hekk aħna bħal Ingilterra, mhux Ingilterra biss ġifieri ħafna postijiet fl-Ewropa tajt l-Ingilterra x'forsi il-Malti jkun iktar kif tgħid ġejju sejjer hemm ejja l-isput. Ġifieri sabiħa, imma il-biċċa xogħol irridu nirrealizzaw minn issa. Il-leader again ħanerġa' mollek għal qabel qiegħed jirrealizza tal-Malti ta'. Imma taħseb li d-deteriorat għax hemm barranin jew għax hemm barranin li ġejjin minn pajjiżi li forsi mhumiex edukati. Le, mhux dik il-biċċa xogħol, imma l-biċċa xogħol hija di. Mur Londra wara tarax Ingliż. L-Ingliż veru ta' mhux l-Ingliżi tal-karta. L-Ingliż veru. Mur Londra wara tarax Ingliż. Fejn marru daw? Fejn marru? Ma dekx tara ta' bis-serjetà qed ngħidlek ta'. Bis-serjetà qed ngħidlek ma dekx tara. Għadek xtara Ingliż, fejn marru, ma tibdew tilaj, dew mill-Londra, mbagħad nitlaw. U Malta, it will happen very easy, għax Malta ħafna żaru għal. Jena ma nqis li l-nifsi razzist. Però, hekk tmur eżempju postijiet bħal Buġubba, l-istess sitwazzjoni din ta' mhux ħatara Malti, rarissimu. Malta għandna briża il-ħamrun. Għal-Marsa l-ħamrun. Fis-sens, u meta nibda naħseb, nibda ngħid imma di mhux ħanajt li ddejjaqni imma hemm xi ħaġa qisha ngħid xi ħaġa mhux tiffunzjona. I can't put my finger on it, ħankun onest. Ara, jiena il-pjata u l-ħamrun kważi llum integrali. Mhux hekk. Biex immur x'imkien ħafna drabi ħamrun inkun spiss jiġri, speċjalment il-pjazza jew hekk inkun spiss. Il-pjazza wara 8 ta' billej ma tarax Malti ta'. Ma tarax ta', serja ta' ma tarax. Ma tarax. Fej marru. Min jibża joħroġ? Id-djar u l-ħwienet li qed jagħlu, kollha huma qed jieħduhom. Kollha huma qed jieħduhom. Jala ħanut pup, huma jixxu minn xulxejn. Fehmti ġifieri n-nies jekk hemm buċer Afrikan jew Indjan jew whatever, minn hemm ħajmorru jixxu, mhux jemmru jixxu minn għandi, ma jpaxxunix lilna. Ara aħna npaxxuhom. Tifhem? Lejja sitwazzjoni perikoluża x'taf toħloq very easy li tiġi qas versus them ġifieri. Speċjalment f'post bħal ħamrun u li għandek komunità kbira ħafna ta' barra. Hemm trabil kbir il-ħamrun bihom. Hemm trabil fis-sens kun hemm. Imma gazzetti ma jtellawx kollox. Xara li jtellawni. Qed tifhem. Ara li jtellawni. Imma ma jtellawx kollox u l-aħħar darba jodi jittalbu, jitlu lek fil-ħwienet, ta' ġviri, jiftħu l-bib, tuju hekk ġviri. Pajis ġabuħ Madre Teresa.
Fimt, l-aħħar darba biex arrestaw wieħed minnhom niżlu xi 8 ta' xi 8 pulizija biex niżlu il-dal-Madonni, ġifieri. Ara x'ħela ta' riżorsi u l-ħela ta' flus fil-prosekuzzjoni. Għax dat titresqu. Ħafna drabi ma jkollhomx avukat privati, ġifieri jiddependu fuq l-avukati tal-istat li huma legal aid. Mela that's an extra strain on the country. From taxpayers' money. Żgur ħafna nies għandhom kurzità jekk la tasal l-elezzjoni ħata ħorġu bħala parti tippreparaw x'inhu ma. Qed nippreparaw, hemm kollox jiġifieri qed isir, qed nagħmlu l-cards, qed nagħmlu l-website. Ġdiet tista' tfaqqa xahar oħra ġifieri. Ejja lena. Qed nagħmlu l-cards għandna il-websites ukoll qed nagħmlu le, ġifieri qed naħdmu bħal any political party, ġifieri qed inlestu, ġifieri l-Electoral Commission ukoll, bil-karti, ġifieri le. Just like any other political party, any political party needs to be ready at any time for an election. Biex hekk, ġifieri. U għal min jixtieq ikun jaf iktar informazzjoni jibat għandkom xi Facebook, Imperium Europa, Instagram, Twitter. Mbagħad ikun hemm l-email jew tibgħat fuq il-page stess, jiġifieri nirrispondu kważi mal-ewwel. Għandna xi merchandise ukoll, għandna label pins, qed għandna tesseri ukoll min interessat. Xi maggijiet, xi keychains. Jiġifieri min interessat ikellimna. Thank you ħafna man, thank you tal-ħin. Grazzi. Għal darba oħra.